Il-Partit Nazzjonalista beda jkun u se jkun aktar qrib in-nies. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-ewwel laqgħa li kellu mal-President tal-Partit Popolari Ewropew, il-PPE, Joseph Daul, dalgħodu fi Brussell qabel is-summit tal-Partit Popolari Ewropew. Matul din il-laqgħa saret diskussjoni dwar il-kooperazzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Popolari Ewropew bi preparazzjoni għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'Mejju tal-2019 u l-importanza li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun aktar qrib in-nies kif kien fil-passat. Adrian Delija fisser kif sa mill-ewwel ġranet tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista beda jqarreb lil partit aktar lejn in-nies u ġala darba issa li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qiegħda f'posta dan l-impenn ser jintensifika fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser kif il-Partit Nazzjonalista beda jagħmel proposti biex jissaħħaħ l-istituzzjonijiet fil-pajjiż fejn fost l-oħrajn semma kif għandha tissaħħaħ l-awtonomija tal-Korp tal-Pulizija u l-qasam ġudizzjarju anke permezz ta' liġi ġdida dwar il-ħatra ta' maġistrati inkwerenti dwar il-korruzzjoni li jkollu l-poteri legali li jinvestiga. Semma wkoll kif għandu jkun hemm tisħiħ tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-ħtieġa li l-FIU jkollha l-poter biex tiskrutinizza dak li jseħħ fil-pajjiż. Adrian Delija żied li l-Partit Nazzjonalista jrid li jkun hemm bidu ta' proċess ta' bidla fil-governanza tal-pajjiż anke permezz ta' emendi fil-Kostituzzjoni. Semma kif dan jista' jsir bil-twaqqif ta' kumitat parlamentari waqt li tibda titlaqqa l-Konvenzjoni Kostituzzjonali biex il-poplu jkollu sehem fit-twettiq tal-bidliet. Joseph Daul fisser kif mill-laqa ħareġ ċar li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista llum għandu idu fuq il-polz ta' dak li qed iseħħ fil-pajjiż u lest li jkompli jġielet il-korruzzjoni, fl-istess ħin qed jimpenja ruħu biex ikun aktar qrib in-nies biex in-nies jifhmu aktar il-politika u l-messaġġ pożittiv tal-Partit Nazzjonalista. Matul din il-laqa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borchnight.